Qed isir investiment kbir fiċ-Ċittadella bl-iskop li jiġi żgurat li dan is-sit storiku uniku f'pajjiżna li jilqa' eluf ta' viżitaturi kuljum jiġi protett u preservat permezz ta' monitoraġġ avvanzat u riċerka xjentifika kontinwa. Dan tħabbar waqt żjara li jagħmel fuq il-post il-Ministru Għal-Għawdex Clint Camilleri. Il-Ministeru qed imexxi studju ġeoloġiku u ġeotekniku dwar iswar taċ-Ċittadella li qed jinvestiga fit-tur in-natura tal-art f'żoni sensittivi u jissupplementa id-dejta li qed tinġabar. Ma dan l-istudju qed jgħin fl-identifikazzjoni ta' interventi potenzjali biex jittaffaw l-effetti ta' movimenti b'enfasi partikolari fuq l-istrati tat-tafal. Bdejna bl-istudji ġeotekniċi hawnhekk propri ġewwa ċ-Ċittadella, anke wara li ġew innotati xi ftit konsenturi da qegħdin nagħmlu sabiex propju qabel kollox ninstallaw is-sensors, isiru l-boreholes sabiex ikollna l-equipment in place u jkun jista' mbagħad toħroġ id-data u l-monitoring għas-snin li ġejjin qegħdin naraw għal perjodu ta' 5 snin. Għal dan il-għan, twaqqaf tim speċjalizzat esperti biex iwettaq strateġija ta' investigazzjonijiet preliminali, iħejji pjani dettaljat tas-sit u identifika żoni ta' interess ġodda anke lil minn dawk magħrufa. Sar tħaffir ta' madwar 25 ħofra li jvarjaw minn 10 sa 50 metru fil-fond madwar il-fortizza fiż-żona tad-Diċ, fit-triq Bib-Mdina u fuq il-Bastjun ta' San Mikil. Sattant is-sena d-dieħla l-Ministeru Għal-Għawdex ukoll biħsiebu jintroduċi sistema awtomatizzata ta' monitoraġġ infassla apposta għal rekwiżiti uniċi taċ-Ċittadella.